Merbħa f'din is-santwarju fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Kemm hija ħaġa sabiħa nitolbu l-ħnina l-Alla. Kif smajna l-bieraħ fil-Vanġelu, mulej ħenna lina hija l-ikbar talba li nistgħu nagħmlu. Għax dan ifisser għandna bżonn l-imħabba, il-maħfra u l-ħnina tal-Alla. Għalhekk il-qudiesa tibda din li narfu in-nuqqasijiet tagħna u nemmnu fil-ħnina kbira tal-Alla. Għalhekk flimkien ngħidu nistqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena għaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u billi ħallejt mirijieti. Tija tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Mqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox. Kattar fina il-fidi, it-tama u l-imħabba. U għamel li nħobbu l-kmandamenti tiegħek biex ikun jistħoqilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem. Għax jekk tgħixu skont il-ġisem tmutu, imma jekk tmewtu l-għemil tal-ġisem bl-Ispirtu tgħixu. Dawk kollha li jmexxihom l-Ispirtu ta' Alla huma ulied Alla. Għax intom ma rċivejtux l-Ispirtu li jwassalkom għal jasar biex terġgħu taqgħu fil-biża'. Imma rċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Dan l-Ispirtu jixhed flimkien mal-Ispirtu tagħna li aħna ulied Alla. Jekk aħna ulied, aħna wkoll werrieta ta' Alla, werrieta ma' Kristu, la darba aħna imbagħtu miegħu biex miegħu nkunu glorifikati. Il-kelma tal-mulej. Alla tagħna u Alla li salvana, Alla tagħna u Alla li salvana. Iqum Alla jixxerdu l-edewwa tiegħu, jaħarbu minn qudiemu dawk li jobboduh, imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Alla tagħna u Alla li salvana, missier lil-tiema u difensur tar-romol, hekk hu Alla fil-amara mqazza tiegħu, Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-riesq joħroġu. Alla tagħna u Alla li salvana. Imbierak Sidi il-mulej minn jum għal ieħor jieħu ħsiebna Alla is-Salvatur tagħna, Alla tagħna u Alla li salvana, il-mulej sidna mill-mewt jeħlisna. Alla tagħna u Alla li salvana. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-kelma tiegħek mulej hi il-verità, għaddisna permezz tal-verità. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Darba s-sibt Ġesu kien qiegħed jgħallem f'waħda mis-sinagogi. U kien hemm mara li kienet ilha 18-il sena bi spirtu
li kien imarada. Kienet milwija ħafna u ma kienx tista' tieqaf dritta għal kollox. Kif ra Ġesu sejħilha u għalilha: Mara, int meħlusa mill-mar tiegħek. U għedilha idej fuqha u minnu fih wafqet dritta u bdiet tfaħħar lill-Alla. Qabes il-kap tas-sinagoga b'saħħna fuqu għax Ġesu fejja f'jum is-sibt u qal lin-nies: hemm 6 ijiem li fihom wieħed għandu jaħdem, mela fihom ejjew biex tfiequ u mhux is-sibt. U ċuħ boħra wieġeb il-mulej: mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt iħoll il-barri jew il-ħmar tiegħu mill-mastura u jieħdu biex jisqih? U mela għaliex il-jum is-sibt din il-mara bint Abram ma kellex tinħal mill-irbit li fih ix-xitan ilu jżomma għal 18 sena sħaħ? Kif għalhekk kull min kien kontra tiegħu rexxu bil-mistħija. Iżda n-nies il-koll ferħu għal dawk l-ġubijiet kollha li kien qed jagħmel. Il-kelma tal-mulej. Biex tifhmu il-messaġġ ta' din is-silta tal-Vanġelu, rridu nikkonsidraw ftit affarijiet. L-ewwel nett, il-lut kien lhom wieħed mill-preċetti illi f'jum is-sibt ma tistax tagħmel xogħol manwali. Konsiderazzjoni oħra, illi l-lut kienu jaħsbu li l-mart huwa frott jew kastik ta' dnub. Issa Ġesu qiegħed f'din is-sitwazzjoni għax Kristu ma ġiex biex jagħmel il-mirakoli u jfejja fiżikament il-morda, imma ġie biex iwettaq ir-rieda tal-Mister biex ifejja l-umanità kollha, jiġifieri kull bniedem, mill-ħakma tal-ħażen. U x'għamel Ġesu? Għax quddiem dan il-ġest li għamel Ġesu, Alla inti mfejqa. U barra minn hekk għamel sinjal sinifikattiv ħafna: poġġa idej fuqha. Din kienet u għada sal-lum it-tqiegħed tal-idej hija l-qawwa tal-Ispirtu. Mhux hekk jagħmel is-saċerdot fuq il-ħobs u l-inbit illi f'dik il-ħin bit-talba tal-komunità issir il-preżenza tal-ġisem u d-dem ta' Kristu xost? Iva, x'in Ġesu għamel dan is-sinjal jgħidilna l-Vanġelu illi wafqet dritta u bdiet tfaħħar lill-Alla. Issa għaliex l-Evanġelista Luqa jgħid dawn l-expressions? Biex ifhiem illi min ikun meħlus mill-ħakma tal-ħażen ikun dritt. Mhix sempliċement għax kienet mawġa, imma t-talima hija din. Għaliex Kristu ġie biex jeħlisna mill-ħakma tal-ħażen. U Kristu jieħu kull okkażjoni biex ifejja spiritwalment, għax il-mirakli kif tafu mhumiex rakkonti kronoloġiċi ta' dak il-fatt, imma l-Evanġelisti ġabruhom wara esperjenza ta' predikazzjoni u esperjenza tal-ewwel komunità nisranija, għax il-Vanġeli huma stqarrija ta' fidi ta' komunità kif hija wkoll il-Bibja kollha. Hija rakkont tal-esperjenza ta' relazzjoni tagħha mal-poplu tiegħu. Allura kull episodju jiġi konsiderat din. Mela, Ġesu għamel dan is-sinjal u fejja. Il-kap tas-sinagoga skandalizza ruħu. Imma tant kienu omjin, tant kienu fanatiċi fuq il-liġijiet illi kienu josservaw b'mod rigorus, imma il-qalb tagħhom ma kienx
rib il-Alla, ħaskanlu. Għaliex tiġu taħdmu il-ħadd. Issa Ġesu għamel ebda xogħol manwali, għamel ġest spiritwali, simboliku. Għax anke il-patriarki kienu jużaw ukoll dan is-sinjal li jpoġġu dejjem biex jgħaddu il-qawwa tagħhom, l-awtorità tagħhom lill-oħrajn. Kif jagħmel anke l-isqof meta jikkonsagra s-saċerdoti jew il-Papa. Mela, menti din il-mara x'għamlet? Faħret lill-Alla għax f'dak is-sinjal fil-persuna ta' Kristu rat is-salvazzjoni tagħha mhux biss mill-mart fiżiku imma iktar għaliex forsi kienet taħseb li hija ħakima l-ispirtu tal-ħażen. U Kristu illibera ħelisa minn din. Issa ħana x'messaġġ nistgħu nieħdu? Jekk il-fidi tagħna tressana iktar lejn Kristu, ikenna il-qawwa biex niġġieldu kontra kull tip ta' ħażen ta' madwarna. Tafu daqsi illum, u mhux dejjem ekkojen, l-ispirtu tal-ħażen, l-ispirtu tax-xitan ifixkel ir-rapport tal-bniedem ma' Alla. U Ġesu ġeb ix-liberana kważi. Għalina l-insara, speċjalment permezz tal-liturġija, permezz tal-Ewkaristija, permezz tal-Qoddisa, aħna nistgħu nirċievu dik il-qawwa li nirbħu kull ħażen. U niftakru wkoll x'qalilna San Pawl fil-ewwel qari li aħna għandna id-dinjità, id-dritt, il-privileġġ, id-dover li nsejħu Alla Abba Missier. U t-talb tagħna irid jitlaq minn din il-konsiderazzjoni, minn din ir-realtà, illi permezz tal-mamudija aħna sirna uliet maħbubin minn Alla. U maħbubin għaliex anke aħna għandna n-nuqqasijiet tagħna, għax anke aħna midinbin, imma maħfurin għax maħbubin. Il-bieraħ minn kien għal-Qoddisa il-pagan, il-publikan, xqal, mulej ħenna lija jem midneb. Alla ġebex jaħles il-midinbin, ġebex jaħles lilna. Allura, jekk aħna verament ngħidu mulej ħnina bit-taltana, aħna fisser li għandna il-grazzja li neħilsu mill-ħakma tal-ħażen. Ara x'qawwa għandha il-fidi tagħna meta ngħixuha kif suppost. Għax il-fidi ma tgħidilniex għamel hekk jew m'għamilx hekk. Il-fidi turina li aħna maħbubin minn Alla u allura jekk inħossu din il-mħabba u nemmnu f'din il-mħabba tal-Missier, żgur li nagħmlu ngħixu ħajjitna b'ċerta responsabilità kristjana. Dan id-don tal-fidi illi jagħtina il-qawwa tal-grazzja tal-Alla biex ngħixu bħala uliedu maħbubin minnu. Ħuti eżiż, bil-mamudija aħna irċivejna l-ispirtu ta' awliet permezz tiegħu. Nistgħu nduru lejn Alla u nsejħulu Missier. Għalhekk fidi li tolbu u ngħidu, isma' Missier it-talba ta' wliedek, isma' Missier talba ta' wliedek. Sabiex il-Knisja teleb fil-libertà tal-fidi ma' min jista' jxekkel l-ispirtu tal-Vanġelu nitolbu. Ser it-talba ta' wlied. Sabiex ebda liġi ma tkun ta' tfixkil għal ġid komuni u fuq kollox jiġi mħares il-kmandament tal-imħabba nitolbu. Sabiex dawk li ħadmu n-nies magħhom jirrispettaw id-dinjità tal-persuna li trid tiġi qabel kull interess ekonomiku nitolbu. Sabiex l-imħabba tal-Alla tgħinna ngħixu ħajjitna bħala don tiegħu u li ħalaqna fuq xbija tiegħu nitolbu.
ninaqdu ma' ħafna pellegrini li jiġu hawnhekk u dawk li jitolbuna biex nitolbu għalihom, ħalli il-Madonna ta' Pinu iżomna dejjem attenti fil-fidi tagħna biex inwettqu il-ħelsien li Alla irid jagħtina permezz tal-Knisja nitolbu. Permettu li talba bit-Taljan. Fratelli e sorelle, la parola di Dio di oggi ci mostra la potenza del Cristo, che con la sua forza, con la sua grazia, può liberare ogni persona dal potere del male, specialmente quel male che ci porta lontani da Dio. Preghiamo la sua forza con lo Spirito Santo per vivere da figli di Dio, amati e perdonati. Nitolbu. Ir-resqu koll tal-personali tagħna. U Alla ta' mħabba bla li bis-salib ta' ibnek Ġesu ħlist il-bniedem minn kull jasar. Għatilina li dejjem irroddulek ħajr u li nuru id-dinja il-fer ta' salvazzjoni li kisbilna Kristu li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit jubitek tajtna dal-ħobs li għedin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni siralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit jubitek tajtna dal-imbit li din nofrulek, frott tad-dil jew xogħol il-bniedem li minni sralina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qegħdin nagħmlulek lill-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna ikun tal-akbar glorja lik bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżukkar lill-mulej Alla tagħna, sewwa u xieraq tas-sew mister Ħaddiż Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax int fit-tjieba tiegħek ħlaqt il-bniedem u wara li bil-ġustizzja tiegħek ikkondannajtu, fil-ħina tiegħek fdejtu bi Kristu Sidna. Beħ ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, imuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk ismawiet, ma' s-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dosija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, rat il-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikra ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u għal ħudu u xorbu intom il-koll, għax dan huwa id-dem iż-żid tal-patt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru inxandru bil-fer, amen tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni. U rodulek ħaj, għax oġbok tilgħana hawn quddiemek biex naħduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li inna nieħdu sehem mill-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxejda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jidksib talik. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Bonnici u Anna Bsajla li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'dak ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġi mqazzhom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Aktar ma nħossuna u liet maħbubin minn Alla, aktar it-talba tagħna tressaqna lejk biex iwettqu r-rida tiegħu. Għalhekk flimkien fidi nitolbu kif jallimna. Missierna li inti fis-smawet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħalni fil-ġri iżda l-iżda mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dnubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla mulej Ġesu Kristu tqarbu ma tkunx ta' kundanna lil. Danu Ġesu, danu l-ħarruf Alla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejni naħla l-mistidna għall-ikla tal-ħarruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem.
Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l'Eben u l-Spiritu Santu. Nitolbuk mulej li sagrament tiegħek jatina l-grazzja li fija li feħ jinsabu biex il-qoddim niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt il-ġbijat bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba lil Madonna ta' Pinu naqdu l-intenzjonijiet kollha li għandna biex fuq l-eżempju tagħha u bl-interċessjoni tagħha inwettqu r-rida tiegħu biex aħna bħala nkunu nistgħu ngħidu hawn jien il-qaddej tal-mulej. Nitolbu u ngħidu Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek mbirke inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlobalina metinbin is-sov is-sija tal-mewt tal-għam. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.